Fl-isfond tal-festa ta' Marja Reġina fil-Marsa, il-ġimgħa filgħaxija ġie uffiċjalment inawgurat ir-restawr tal-pittura tal-abside fil-Knisja ta' Trinità stess. Din il-pittura hija opra tal-arti mpittra mill-Kavallier Pawlu Camilleri Kawki fl-1973. Il-pittura tissimbolizza l-inkoronazzjoni ta' Marja Reġina li tidher fiċ-ċentru ta' xbija. Madwarha hemm xbija tal-lab simbolu ta' 3 persuni falla wieħed bid-dinja bħala rappreżentazzjoni tal-ħolqien. F'intervista ma' One News il-kanonku Anthony Fitzpatrick spjega li qabel beda xogħol fuq il-pittura kien hemm diversi abbozzi sakemm intażlet id-dera finali. Matul is-snin minħabba l-fatt li kien hemm tieqa f'nofs l-abside, il-pittura sofrit diversi ħsarat bħal moffaqsin fiż-żeba u anke nqalet il-kollha li kienet taqqat it-tila mal-ħajt. Għalhekk l-ordni ħadet id-deċiżjoni li tirrestawra l-pittura filwaqt li tinżamm l-awtentiċità tagħha. F'Jannar tas-sena għaddiet bejna niġbru xi stimi biex naraw biex nikkonservawha għaliex ovvjament meta mbagħad titlem fuq kif kelli x-xorti nitlajjin tibda tara anke tfaqqa u l-pittura kienet ħadd intilef. Ġie magħżul Pier Buġejja l-kumpanija tal-Prevarti li f'Ġunju ta' din is-sena bdiet il-konservazzjoni tagħha u restawr mill-ġdid sabiex illum narawha fil-glorja tagħha l-mod kif Pawlu Camilleri Kawki kien pittira fl-oriġinal u rġejna qed naraw din il-pittura fis-sabiħ tagħha u anke fl-oriġinal tagħha. Barra mir-restawr il-parroċċa investit f'sistema ta' dawl ġdid li ma jagħmilx ħsara lil pittura. Fitzpatrick temm id-diskors tiegħu bil-frażi tant popolari fi kien qiegħdu tama u sultana tas-sema u l-art.